Se tiġi mnedija konsultazzjoni pubblika dwar il-White Rocks li huwa mistenni li jsir l-isbaħ park nazzjonali f'pajjiżna fejn il-Gvern se jisma' minn kulħadd. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela il-ħadd filgħodu waqt diskussjoni mtella mill-Partit Laburista brabta mal-baġit. Fil-fatt brabta ma' Manuel Island huwa qal li hemm proċess estensiv ta' dialogu fejn se jsir park nazzjonali bl-istess mudelli se jiġi mfassal il-White Rocks. Dan kif dawn se jkunu l-akbar żewġ proġetti ambjentali favur il-familji Maltin u Għawċin. Fil-fażi tal-White Rocks ukollu din nixtieq nestendi għal Manuel Island se nkunu qed inniedu proċess ta' sejħa pubblika mhux għal min irid jieħu l-ard id-darba, konsultazzjoni pubblika ma' tfal. Mal-NGOs, ma' kunsilli lokali, ma' l-stakeholders kollha, l-stakeholders għalija f'dal każ huma n-nies. Jiġifieri se nkunu qegħdin nisimgħu mingħand kulħadd kif jaraw dal-proġett tal-White Rocks li kellu jsir vilel jew ma nafx tip ta' żvilupp kienu qegħdin jivviżwalizzaw minnu se jsir l-isbaħ park nazzjonali li għandna f'dan il-pajjiż. Brabta mal-baġit huwa qal li dan kien lilin minn eżerċizzju fiskali hekk kif tqasmu 9.3 biljun euro ta' ġid. Badna l-Malta Vision 2050 għalija dik tibqa' template ta' fejn irridu nieħdu lil dan il-pajjiż fl-10 snin li ġejjin u mbagħad sal-25 sena li ġejjin. Mbagħad rajna kif irridu nsaħħu kull settur tas-soċjetà tagħna biex inkunu nistgħu naslu għal dak il-għan. U meta tanalizza x'inhija s-sinsla tas-soċjetà, definittivament hija l-familja. U rajna li niffukaw fuq li jkollna familja soda biex niżguraw soċjetà soda li tista' toħodna lejn il-futur sod. Dr. Abela qal kif il-familja hija s-sinsla tas-soċjetà fejn fil-fatt ġew analizzat il-piżijiet differenti ta' familji differenti. Sqar kif l-investiment ta' kwalità huwa essenzjali biex issostnihom fejn elenkaw ukoll għad komplija tat-tax cuts u ħoloq ukoll kuntrast ma' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea għal kontrarju ta' pajjiżna li kiseb żewġ ċertifikati pożittivi tal-ekonomija. Il-Prim Ministru qal li għandna nsaħħu l-ħiliet tal-ħaddiema kif ix-xogħol jagħti dinjità. Temm jgħid li meta jissaħħaħ is-suq tax-xogħol tiġi elevata l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Għawċin. Hawn saħaq kif il-pedament tal-ekonomija tagħna trid tkun il-ħila tal-ħaddiem fid-dawl tal-importanza tal-produttività li titla' l fuq permezz tal-inċentivi li jwasslu għal aktar investiment. Il-Prim Ministru semma wkoll l-użu tar-robotika fl-operazzjonijiet kif qed jitnaqsu l-listi ta' stennija. Semma wkoll kif fil-ġimgħat li ġejjin se jitnieda tender għal sptar ta' immediate care bżieda ta' 300 sodda fl-isptar San Vincenz de Paul. Dan fil-waqt li qiegħed jinħoloq sptar ġdid għas-saħħa mentali biswit l-isptar Mater Dei, fil-waqt li l-isptar Monte Carmeli jibqa' joffri s-servizzi tiegħu, fil-waqt li se jinfetħu ċentri reġjonali, dan fil-waqt li l-master plan taż-żona tal-Port il-Kbir jinsab fi stadju avvanzat.